Għal sena oħra l-Istrina tappella solidarjetà mhux biss tal-adulti iżda wkoll tat-tfal. Permezz tal-Piggy Bank Campaign tqassmu madwar 3,000 karus fl-iskejjel u l-ħwienet, iżda din ma kienx l-unika opportunità għat-tfal sabiex juru il-ġenerożità tagħhom. Fil-Kitchen Garden tal-President it-tellet għodwa ta' attivitajiet li varjaw minn sessjonijiet ta' qari, rexti edukattivi bil-Malti, reenactments minn Fondazzjoni Wirtartna u żjarat fil-Palazz tal-President stess fost oħrajn. Id-donazzjonijiet kollha li nġabru minn din l-attività se jiżdiedu mal-flus li jinġabru mill-Piggy Bank Campaign sabiex waqt l-Istrina il-Birowi tirdoppja l-ammont ta' donazzjonijiet. Il-President Luis Colero Preka li żaret it-tfal u l-ġenituri preżenti f'din l-attività fil-Kitchen Garden saħet li bħalissa dejjem preparamenti intensivi sabiex l-Istrina 2015 tkun suċċess bħal snin ta' qabel. Fl-Istrina nilħu l-qofol tagħna. Hemmhekk għandejjin bi preparamenti kbar kif jixraq lil din l-avveniment illum sar wieħed mill-kalendarju nazzjonali tagħna fejn il-Maltin u l-Awċin tassew jiċċelebraw flimkien turija kbira ta' solidarjetà. Konvinta li jekk Alla jrid din is-sena tkun bħal snin ta' qabel u nittamaw ukoll li nifhmu aktar kemm hija meħtieġa li nkunu wieħed mal-ieħor. Din hija biss waħda mis-sensiela ta' attivitajiet li qed jittellaw bilan li jinġabru l-fondi għal l-Istrina bit-tema ta' din l-edizzjoni One Nation, One Heartbeat. L-attività li jmissi għal fundran li se ssir fit-23 ta' Novembru, waraja paqpaqli għall-Istrina mbagħad issir l-Istrina ġewwa Għawdex.